Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li fil-Partit Nazzjonalista m'hemmx firda. Simon Busuttil iddikjara dan fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista meta għal darb'oħra minn wara li faqqa l-iskandlu skema Pagi PN għażel li jipprova jikkomunika mill-ken tad-Dar Ċentrali. Imma qiegħed nagħmilha ċara, fil-Partit Nazzjonalista m'hawn l-ebda firda. Imma qiegħed nagħmilha ċara, fil-Partit Nazzjonalista m'hawn l-ebda firda. Saħansitra dwar il-firdiet fil-Partit Nazzjonalista ikkummenta l-eks kandidata tmexxija Rej Buġejja. Fil-waqt li xerret l-istorja dwar x'qal il-kap, kiteb li wieħed m'għandux iwaddab vleġeġ jekk għandu nies fl-armata bit-tarka kollha toqob. Fuq kollox Simon Busuttil qal li m'hemmx firda l-għada li l-viċi kap tiegħu Mario De Marco spiċċa jmur jiskuża ruħu fuq il-midja tal-Partit Nazzjonalista f'mument fejn kibret il-pressjoni biex hu jirriżenja. Dan l-għada li l-istess De Marco fuq Extra reġa' ta' verżjoni differenti minn tal-kap tiegħu dwar jekk kienx imġiel jirrinunzja x-xogħol minn Madibi Group. U fil-waqt li l-kap qal li fil-partit m'hemmx qasma, saħansitra kien De Marco nnifsu li l-ħamis filgħaxija tefa' botti dwar oħrajn fil-Partit Nazzjonalista bħal Infenek għaliex dawn huma attivi fil-programm ta' ċittadinanza b'investiment li l-istess partit tant ikkritika. Jiena il-passaporti jiena id-dita tiegħi għaliex huma issue kontroversjali li aħna bħala partit ħadna stand warahom, aħna l-uffiċċju tagħna ħadna deċiżjoni ma nbijawhomx. Ġifieri, ara x'qed nipprova ngħid, ġifieri jiena anzi provajt nagħmel kollox korrettament. Minkejja kollox Busuttil baqa' ma ppubblikax l-irċevuti tad-DB Group. U wara li nqabad bidejh fil-borża li kienu stess li talab lin negozjanti jħallsu l-pagi ta' uffiċjali fil-Partit Nazzjonalista, reġa' qal li s-sistema trid tinbidel. Dan kollu Busuttil għamlu f'hekk imsejħa konferenza fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista. Konferenza mhux tas-soltu, għax għaliha ma kinux mistednin jattendu l-membri tal-midja u saħansitra lanqas udjenza. Fil-fatt kien ikun aħjar li kieku sejħa biex wieħed jisimgħu ħarġet bħala intervista home li bħala mill-5 ta' Marzu kien hemm iktar minn waħda.